Ir-Rabat Għawdex intażlet sabiex tkun il-Kapitali Ewropea tal-Kultura l-2031. Wara li fl-2012 il-Belt Valletta kienet iddikjarata bħala Kapitali Ewropea l-2018, din id-darba intażlet propju din il-Belt Awċija. Flimkien magħha kien hemm nominata l-Belt tal-Birgu madankollu din tal-aħħar sfortunatament ma ntażlitx. Mistieden waqt il-programm Net Live, is-Sindku tar-Rabat Brian Azzopardi saħaq li jinsab verament kuntent b'din il-kisba u spjega li issa dejjem b'ħidma kontinwa ma' diversi bliet Spanjoli kif waħda minnhom se tkun qed taqsam dan it-titlu propju mar-Rabat. Game changer il-Belt Victoria, però mhux fit-2031 biss, il-proġetti ħajsiru sentejn tliet snin qabel nibdew minn qabel, kemm proġetti infrastrutturali kif ukoll proġetti bħal huma dak aspett kulturali ħajkunu ħafna. Aħna il-biet tagħna l-Artistic Director anke mimexxi l-istrateġija flimkien mal-Fondazzjoni u l-Kunsill u r-Reġjun. L-idea kienet li l-biet tkun magħmula minn nies. U spjega li matul dan il-proċess il-Kunsill iltaqa' ma' diversi persuni waqdiet sabiex il-preparamenti għal dan it-titlu tant prestiġjuż jagħmluhom tagħhom ikunu parteċipi għal din is-sena li huma tant ħerqana liha. Azzopardi insista illi l-Unjoni Ewropea ċertament batet messaġġ b'din l-għażla għaliex illi tintażel belt bħalma Rabat Għawdex qed turi bil-provi illi din hija Unjoni inklusiva. Jekk tintażel Belt Victoria, l-Unjoni Ewropea tibgħat messaġġ li kulħadd għandu spazju f'din l-Unjoni li mhix qiegħda biss għal ċertu pajjiżi l-kbar, imma qiegħda wkoll għal belt bħal mija il-Belt Victoria, naġen ripeti hija fil-periferija tal-periferija, u nixtieq li din tkun parti mill-legat plus il-pride li inti Rabti, li inti Għawċi, li inti Malti u inti Ewropej. L-inizjattiva tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura ġiet introdotta lura fl-1985 u tiċċelebra diversità tal-kulturi madwar l-Unjoni Ewropea. Il-Belt Victoria issa se tkun qed tissokta bi preparamenti importanti brabta mal-programmi kulturali tagħha.